Politika miex kustjoni ta' ximissjoni, ta' kif partiti politiċi mux l-interess tagħhom li jerbħu minn. Kif ġapruħu Konrad Mizzija saħħa tal-argument, mhux eżattament hekk. Ma jimmi għaj najs ikellimni ħafna. Sopra biex jaqsam bro. Ma kien jgħidu li opportunist, hija fucking opportunist jien mill-kbar, jien opportunista. Inti sinċir? Sinċir biżejjed li ġieli ngħidlek li nikdeb. Meta u ma tax l-inkjesta pubblika lill-Isabel. Kellu raġun. Kellu żik. Ma li jud bikam attached to something, ħadd tiddefendiha. Ħadd tikdeb għaliha, ħadd qarra għaliha. Wej, le, dik dak l-argument. Onestament ma jinteressani x'għal ħadd jgħid. Ara inti interessak xi ħadd Robert u qed tirrepetih. Tellif li trail of thought għax ngara lek il-microfon ja dem. Robert qed jagħmel xogħol ta' ħafna NGOs li jixtiequ jagħmlu. Qed tikkontradixxi lilek innifsek, George. Neqpa' ngħidlek, il-Prim Ministru kellu raġun. Iha, ċorta, kellu raġun. Kellu raġun, bro. Mala, tlaqna.